5 persuni u kumpanija nataw premju tal-ħidma tagħhom favur persuni b'diżabilità u l-inklużjoni waqt il-premju Soċjetà Ġusta. Il-premju Perseveranza ingħata lil Joseph Staffraġ, il-fundatur tal-Fondazzjoni Service Dogs Malta, li tgħin lil persuni nieqsa mid-dawl jingħataw kelb bħala gwida tagħhom. Is-Service Dogs nemmen ħafna importanti għaliex tagħti support mhux biss il-persuni b'diżabilità imma wkoll lill-ġenituri għaliex tagħmilhom il-ħajja tagħhom iktar faċli. Il-premju Soċjetà Ġusta ingħata lil Angela Aġus, persuna nieqsa mismieħ li tgħin lil persuni oħra jgħixu ħajja indipendenti. Premju ieħor ingħata lit tfajjer Jake Vella minħabba determinazzjoni u premju ieħor ingħata lil Fader Martin Mikallef li jmexxi d-Dar tal-Provvidenza. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-President ta' Malta George Vella li saq dwar il-bżonn li verament naslu għal għan li persuni b'diżabilità jsiru membri ndaqs tas-soċjetà bla ebda distinzjoni tkun xi tkun id-diżabilità. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli qalet kif permezz ta' dan il-premju qed ikunu rikonoxxuti l-persuni b'diżabilità fis-soċjetà.